Christian Fellowship, nerġa' naqgħukom lura u nispera li ħadtu pjaċir b'dik id-daqsxejn technical daqsxejn dak il-miksaġ hemmhekk minn l-esperti tagħna ta' Ryan u Kezja. Allora ngrazzjar għal-jom għal dawk kollha li jaħdmu biex il-Ministeru f'kull area ikun eċċellenti. U jiena naħseb u qed nisma' din mużika qed ngħid qalbi qed ngħid verament il-Knisja mhix il-binja żgħażagħ. Għax illum jiena qiegħed din il-binja vojta, sambil qegħdin ġo din il-binja sabiħa vojta. Il-Knisja mhux qiegħda. Imma il-Knisja Alla li meta li jħobb u li aħna nħobbu nirringrazzjaw il-Alla tal-binjiet u tal-postijiet li Alla jtina bħalma Ġesu qiegħed wara kollox f'Mark kapitlu 10. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-Knisja huwa l-poplu. Aħtok, ħuk, li huma fil-mulej maħsula bid-dem ta' Ġesu Kristu. Halleluja! Ejja naqra, ejja nitolbu fl-imkien u nirċivu l-kelma tal-mulej lejla u ejja minn qalbna nitolbu biex il-mulej kellimna. Il-kelma li għandi f'qalbi l-lum ħankompli nallem fuq bl-għajnuna tal-Alla bil-taħt il-grazzja tal-mulej u bil-għajnuna tal-Spiritu Santu fuq dak li bdejna madwar 5 messaġġi ilu. 5 preachings ilu. Għax illum hija il-numru 5 mit-talim mis-sensiera ta' il-profeta u l-Knisja profetika. Nixtieqkom li intom tiftħu qalbkom verament minn qalbi ngħidlek. Għaliex dak li għandi f'qalbi llum biex naqsam magħkom nemmen u nitlob il-mulej biex jgħinni noħorġu kollu. Ħalli jgħinkom mhux lilkom biss Familja River of Love u dan il-messaġġ ħajkun indirizzat ħanamlu esklusiv. Dan il-messaġġ huwa indirizzat lill-insara kollha tad-dinja. Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Battisti, Pentekostali, Apostoliċi, Luterani, Metodisti, Pentekostali, ma nafx kemm hemm iktar imma għal kulħadd. Speċjalment għal dawk li għandhom għal qalbhom il-Ġesu u il-kelma qaddisa tiegħu il-Bibja. Ejja nitolbu. Missi qaddis ingrazzjawk li inti qed tagħtina l-grazzja li nisimgħu il-kelma tiegħek. Mulej għatina qalb għall-verità. Għatina qalb li verament aħna mulej ma nittollerawx dak li inti tobgħod int, imma nobodu dak li tobgħod int u nħobbu dak li tħobb int. Inti Alla tas-sewwa tal-qdusija tal-verità m'hemm l-ebda tidwir miegħek mulej nitolbuk biex inti tagħtina qalb għalik, tagħtina widnejn li kapaċi nisimgħu verament u tagħtina għajnejn li kapaċi naraw verament. Għalhekk mulej nafdawk li ħatmexxina bil-Ispiritu Santu u bil-kelma tiegħek biex tkompli tarmana u timmaturana u ħalli nkomplu nsiru nixbħuk tal-Sidna Ġesu Kristu. Halleluja, amen. Morru fil-ktib ta' Mattew, però llum ħanaqraw l-istess fil-Scrittura li ġew Mattew ħanaqraw minn Luqa kapitlu 11, mela morru fl-Luqa 11, vers 49. Vers 49. Dawn huma dak li ħanejdilhom ġieli ngħidilhom key scriptures. Skrittura kjave, l-iskritturi kjave ċavetta li qed nibbażaw it-talim bibliku fuq rigward l-uffiċċju tal-profeta u il-Knisja profetika. Please, jekk inti dan huwa l-ewwel messaġġ li qed tara rigward fuq din it-tema, please murara fuq il-YouTube jew fuq il-Facebook il-messaġġi ta' qabel daw kollha. Hemm merba oħra ħalli inti kollok introduzzjoni u bażi tajba kif tibni it-twemmin tiegħek fuq dan is-suġġett partikolari. Alleluja. Luqa kapitlu 49 minn Luqa kapitlu 4 vers 49. Kien għalhekk li għall-erf tal-qal dan Ġesu Kristu qed jitkellem. Jien nibatilhom profeti u apostli. Ġesu qed jgħid jiena nibatilhom profeti u apostli. Morru fil-ktib ta' Efesin kapitlu 4. Efesin kapitlu 4. Vers 11, minn vers 11, u għajna raw klim Ġesu għal darbohra. Dawn huma l-iskritturi bażi, skritturi pedamenti u importantissimi għal dan it-talim. U huwa dak
Ġesu u dak li fil-Knisja, fis-saltna, inkluż sa dan iż-żmien, u qatt ma jitbiddel għax ġinija l-kelma talla, u ta' lil xħud li jkunu apostli, lil xħud ikunu profeti. Mela jissemmew l-apostli l-profeti. Lil xħud evangelisti. Lil xħud rajja u lil xħud mal-min. Mela hemm 5 ministeri, jekk inti qed tara da Facebook, YouTube jew televiżjoni, please ejdi warajja. Ġesu ta' 5 ministeri maġġuri fil-Knisja li qed jibniju. Apostli, profeti, evangelisti, rajja u għallima. Biex dawn il-5 ministeri li huma kollha importanti indaqs neċessarji u li jekk missja wieħed jew tnejn minnhom jien ma nkunx qiegħed fil-kompletezza tal-milja tal-verità li Kristu għandu għalija. Mela, vers 12. B'dawn il-5 ministeri li Ġesu kien kollha. Hekk jitrawmu il-qaddisin jiena u inti ġifieri għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna l-Kristjani l-Knisja il-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-arfin tal-iben ta' Alla. Insiru raġel matur, ġifieri insiru Knisja matura, insiru l-ġisem ta' Kristu nkunu matura, mamul. Fl-aħjar ta' żmienu. U hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Halleluja. U bekk ma nkunux aktar trabi mitfuqin lawn u lem u mkaxkra minn kurriħ ta' talim bil-qerq tal-bnedmin u bl-ingan tagħhom biex iwasslu lil ħadd ieħor fl-Islam, fi żball. Mela se saħwa, hawnhekk qed naraw li Ġesu ta' 5 ministeri f'Luqa 11:49 jgħidilna li batenna apostli u profeti, hawnhekk qed jgħidilna li batenna apostli, profeti, evangelisti, rajja u għallima. Ħammorru fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Illum ħan nitkellem is-sottotitolo, subtitle, huwa għaliex għaw profeti folots. Dan huwa interessanti, dan huwa talim interessanti. Għaliex jeżistu l-profeti folots? Mela l-ewwel biex aħna qabel ma nabdew narfu l-fals, issa jiena diġà tkellimtkom il-ġimgħa ta' qabel u l-ġimgħa ta' qabel dik kif tara fil-profeti folots. Imma llum ħammorru għal iktar affarijiet talim fil-fond. Hallelujah, praise God. Lestu l-goggles, thank you Jesus, u ħudu nifs twil ħalli ninżlu fil-fond, fl-imkien. Nħaffru, kif jgħidu bl-Inglis, we're gonna dig into the word of God. Okay. Fl-ewwel Korintin kapitlu 12 minn vers 28 isma' x'jgħid il-mulej. Lil xuħud Alla għedhom fil-Knisja, mela fil-Knisja, jekk inti parti minn daw il-knejjes li jiena semmejtilkom fil-bidu, kattolċi, protestanti, ortodossi, battisti, pentekostali, karizmatiċi, apostoliċi, luterani, metodisti u dak kollha, fil-Knisja tiegħek, jekk il-Knisja tiegħek hija verament mibnija kif bnija Ġesu Kristu, suppost, jiena nara fil-Knisja l-ewwel bħala apostli, it-tieni bħala profeti, it-tielet bħala għalliema. Hawnhekk jissejħu 3 ministeri minn dawk il-5. Ġesu semma 2 fl-Luqa kapitlu 2, hawnhekk jidhru 3. Sewwa ħamorru fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 13. L-ewwel kapitlu għandek l-ewwel Timotju kapitlu 3 minn vers 1 ta' vers 17 jissejħu ir-rajja, jitkellem fuq ir-rajja l-pastors. Imma hawnhekk ħanaraw issa Atti tal-Apostli kapitlu 13 u wara xejn Ġesu. Fil-Knisja xejn il-mulej bil-kalma tiegħu. Fil-Knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għalliema. Mela naraw ċara, apostli rajnihom, l-għalliema rajnihom, l-evangelisti f'Mattew kapitlu 17 u kapitlu 21 naraw l-evangelisti, kapitlu anka 8 tal-apostli naraw l-evangelista Filippu. Sewwa naraw mela f'din il-Knisja kien hemm apostli u kien hemm profeti u kien hemm għalliema. Fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 11 issa, kapitlu 11 hija skrittura verament sabiħa, vers, alleluja, chapter 15, skużawni,
infatti anka chapter 12 tista' tara chapter 11 naraw fejn kien hemm profeti fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostoli kapitlu 11 jitkellem kif kien hemm profeti li talaw minn Ġerusalem u għed minnhom kien jissejjaħ Agabus. Ma insomma, badnieh il-ġist. Mela din hija l-bażi tat-talim. Tista' tmorru taraw l-Atti tal-Apostoli kapitlu 15 vers 32 fejn tgħidlek Sila kienu kol wieħed mill-profeti. Okay? Alright, insomma, u kien hemm oħrajn disċipli oħrajn li kienu wieħed mill-profeti. Illum ħajtkellem daqsxejn fuq id-differenza ta' bejn il-profeti tat-Testament il-Qadim u l-profeta tat-Testament il-Ġdid. Number 1, il-profeta fit-Testament il-Qadim kien l-uniku ministeru li kien jitkellem għal Alla fit-Testament il-Qadim. Għalkemm jissemmew ir-rajja, imma ġeneralment il-mulej fit-Testament il-Qadim meta jirreferi għar-rajja kien qed jirreferi għal assassin fit-tempju. Sewwa u din naraw ċara fil-Ktieb ta' Malakija fil-Ktieb ta' Malakija kollu prattikament. Imma fil-Ktieb ta' Ġeremija jitkellem fuq ir-rajja, imma r-rajja kienu dak iż-żmien dawk li kienu jaqdu fit-tempju u biex waslu l-kelma tal-mulej kienu xogħolhom biss fit-tempju. Amen, apparti minn hekk. Imma l-unika ministeru li kien prattikament il-vuċi ta' Alla fit-Testament il-Qadim bħala the major voice huwa kien il-profeta. U ħafna drabi kienu l-profeti li Alla kien jibat bħalma naraw pereżempju fil-kodba tal-profeti Ġeremija, Eżajja, Zakkarija, Zaffanija u ħafna minn daw il-profeti, ħafna mid-drabi Alla jkollu profeta jew xi profeti jibathom għall-Iżrael jew jibathom għall-Ġuda, għall-Ġerusalem jew għall-Ġuda. U jew kollha għall-Iżrael kollu, insomma. Xi kultant mhux dejjem, imma xi kultant il-profeti wkoll kienu għal nazzjoni oħrajn, pereżempju meta l-mulej bat il-profeta ġewwa Nineva. Bat profeta biex dik l-art tindem u jduru minnu bietom. Mela il-profeti kienu prattikament, kizmin ma kienemx evangelisti, sewwa ma kienemx per se għallima, il-Ministeru tal-Għallim bħalma u l-lum fit-Testament il-Ġdid. Il-vuċi, l-unika vuċi, jew the main voice li Alla kien jitkellem minna fit-Testament il-Qadim kien il-profeta. Fit-Testament il-Ġdid hawnhekk jista' jitbidlu daqsxejn l-affarijiet. Għaliex? Għax issa fit-Testament il-Ġdid, il-profeta vera jitkellem għal Alla, imma issa mhux l-unika wieħed. Issa għandna bosta profet, issa iktar għandna vuċijiet oħrajn, apparti li għandna issa il-profeta fit-Testament il-Ġdid, huwa issa parti mill-Knisja, il-profeta fit-Testament il-Qadim kien pjuttost raġel li kien jgħix ħajja iżolata, ħajja maqtuħ mill-kumplament għal-poplu pjuttost. Sewwa il-profeta fit-Testament il-Qadim kien jidher quddiem is-slaten jew quddiem il-poplu u jiġi ħabbar il-kelma tal-mulej u jitlaq. Il-Testament il-Ġdid, il-profeta mhux hekk, il-profeta huwa parti mill-Knisja. Huwa parti mill-Knisja. Huwa wieħed jekk għandu uffiċċju ta' profeta vera, huwa wieħed mill-uffiċċji maġġuri sewwa u da ma jfissirx li inti salvajt twelit miġiet illum u l-għadas il-profeta da. Għandek ħafna fażijiet tikber u timmatura. Allura fit-Testament il-Ġdid, illum il-profeta huwa parti minn familja, parti minn komunità. Halleluja, huwa parti mill-5 ministeri oħra li Alla istabilixxa fil-Knisja bħala dak li jgħidulhom il-governmental offices, il-ministri governmentali, bħalba immaġna jisu jinnaf għaw Malta għanna ministeri, departimenti ta' ministeri differenti. Flimkien u diħamlu flimkien, imexxu gvern flimkien, imma għandek setturi differenti. L-istess fil-Knisja, sewwa għandek 5 ministeri maġġuri, sewwa u flimkien daw għandhom il-vuċi tal-mulej. Mhux qed ngħidlek kollha ħafna ħamsa minnhom necessarjament imexxu il-Knisja, ma jkollha jkunu fil-Knisja sewwa huma li imexxu l-merħla jaħdmu id fi ġeneralment halleluja huma parti mix-xirka. Din hija importanti ħafna.
Għal-raġuni qed ngħid għax ħafna mid-drabi fl-esperjenza tiegħi u anke meta narawha fl-iskrittura, qedtilkom dan il-kliem simili tiegħu il-ġimgħa l-oħra, hija meta tara profeti folot ħafna mid-drabi joperaw weħedhom. That is a very big red light għal daw kollha li tisimgħuni, għal daw kollha li tħobbu l-verità. Meta jkun hemm profeti folot ġeneralment joperaw weħedhom. Isom, ġifiri, isom indispensabbli, isom untouchable, isom Alla huma u ħadd ma jmerjhom jew kella ħadd ma jagħtu rendi kont m'għandhom kontabilità ma' ħadd. Ħanitkellmu daqsxejn iktar fuq għadi. Il-Testament il-qadim il-profeta kien, peress li kien il-vuċi maġġura tal-Alla mal-poplu, għalkemm anke il-mulej ġieli juża re u anka kien juża s-saċerdot, fit-Testament il-qadim biss, fit-Testament il-ġdid m'għandniex uffiċċju ta' saċerdoti. Għandna issa poplu saċerdozju. Halleluja, kellimkom fuq għal-ġimgħa l-oħra, dik tistgħu taraw fl-ewwel Pitru kapitlu 2 vers 9, Apokalissi kapitlu 1 vers 6, Apokalissi kapitlu 5 vers 10. Issa għandna poplu saċerdozju u Ġesu Kristu, Lut kapitlu 3, kapitlu 7, kapitlu 8 u kapitlu 10 huwa s-saċerdot il-kbir. Halleluja tagħna. Imma, issa it-Testament il-qadim, il-profeta kien dak li kien qisu pjuttost qisu il-medjatur bejn il-poplu tal-Alla u Alla. Ħul Mosè. Il-Mosè jitkellem għal Alla u jitkellem għal poplu ma' Alla. Allura Mosè u bosta profeti oħra kienu qishom mhux qishom kienu bħal medjaturi bejn Alla u l-bniedem. Temporanjament. Fit-Testament il-ġdid mhuwiex il-każ. Għax issa medjatur wieħed għandna bejn Alla u l-bnedmin. Issa differenti l-biċċa xogħol. Issa differenti, tinsiex li t-Testament il-qadim huwa dak li jgħidulu id-del, Kolossin kapitlu 2, vers 17 u vers 18, Lut kapitlu 8, vers 5, Lut kapitlu 10, għandek fej daw l-iskritturi tgħidlek it-Testament il-qadim huwa bħaddell. Issa aħna ngħixu fid-dawl. Għodu attenti biex aħna ma nispiċċawx fl-injoranza u nuqqas tarfien u għerf spirituali, skritturali, nispiċċaw nibdew noperaw iktar pjuttost bħat-Testament il-qadim milli bħat-Testament il-ġdid. Alleluja. U forsi with well meaningness xi wħud jispiċċaw jagħmlu din it-tip ta' froġġa, mhux qed ngħidlek li ħajntilfu mħabba fiha, imma jistgħu jkunu jġibu xi ċertu konfużjoni. Apparti minn hekk. Mela, it-Testament il-ġdid aħna xejdenna fl-ewwel Timotju kapitlu 2 vers 5 għax hemm Alla wieħed u hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin u dal-medjatur ma jismux l-Madonna, la Padre Pio, la San Ġuda tad-Dew u tal-Impossibbli. U la jismu l-bambin imma jismu wieħed Ġesu Kristu li bel tal-ħaj, halleluja u dak kollha wara l-Facebook u t-televiżjoni u l-YouTube għatu ċabċipa kbira lil mulej ħalli Malta kollha tismakom, halleluja. Halleluja. Amen. Fil-ktib tal-Rumani kapitlu 8 vers 34 jgħidlek Ġesu li jidħol għalina qudiem Alla. L-ewwel Ġwanni kapitlu 2 vers 2 jgħidlek hu dak li huwa l-avukat tagħna qudiem Alla, jaqbes għalina qudiem Alla. Mhux għalina biss imma għal min kollha. Għandek Lut kapitlu 7 vers 27, 25 Lut 7 25 fej Ġesu jgħidlek dak huwa dak li kontinwament jinterċedi u jidher qudiem Alla għalina u għall-poplu tiegħu. U mbagħad għandek Ġwanni kapitlu 14 vers 6 l-iskrittura popolari li għandek suppost timmemorizzaw ta' fablament fej Ġesu jgħid jien it-triq, jien il-verità u jien il-ħajja. U ħadd ma jbrant il-missier jekk mhux permessi tiegħi. Mela Ġesu Kristu huwa l-unika medjatur fit-Testament il-ġdid. Mela jiena u l-ebda Kristjan, l-ebda apostolu, l-ebda profeta, l-ebda papa, l-ebda esqof, l-ebda assis, l-ebda soru, l-ebda diaknu, l-ebda elder, l-ebda ħadd, ma huwa l-medjatur bejnu u bejn bniedem. La ħaj u iktar mejjed. Sewwa? Imma se naftit, mela jekk m'hemmx bżonn iktar medjatur u għandna diġà Ġesu Kristu, x'għandna x'nambuhom daw il-ministeri? Se naftit. Ġesu Kristu ta' daw il-ministeri, rajnija f'Ktib ta' Efesin kapitlu 4, ta' da l-ministeri Ġesu Kristu fil-ġisem ta' Kristu biex il-ġisem ta' Kristu jimmatura, jimbena, jissaħħaħ u jekk daw il-5 jkollha qed joperaw fil-knisja sew lokali u sew ġenerali, ovvjament jiddependi wkoll kemm kbira l-knisja lokali, imma jekk mhux f'lokali tiegħek, pereżempju jekk inti għandek qegħdin jindaf jekk inti knisja ta' 10 min nies u għandek tiġa 5 ma għandek tiġa nofs il-knisja 5 ministeri. Ma tkunx qed tagħmel sens.
Sewwa, imma jekk inti forsi m'għandekx daw il-5 ministeri joperaw fil-Knisja u l-komunità tiegħek, imma almenu inti tkun miftuħ u taċċetta lill-kelma t'Alla li dawn huma ministeri vijabbli, ġenwini, veriteri li Kristu poġġa fil-Knisja tiegħu. U inti Alla ħajbirkek u ħajuża daw il-ministeri fil-ħajja tiegħek. Jiena ovvjament għal nirgrazzja l-mulej għal River of Love u l-familja River of Love l-lum il-ġurnata wara ħafna snin nista' ngħid li daw il-ministeri kollha joperaw ġewwa River of Love. Hemm nies li jokkupaw kull uffiċċju minn wieħed minn daw il-5, apparti li djakni u dawk li huma elders jgħidulha. Imma apparti minn hekk laqas kieku meta ma kinux kollha f'River of Love, xorta kont nemmen li huma vera u jeżistu għax rajthom joperaw fil-ġisem ta' Kristu b'mod ġenerali. Halleluja. Grazzi mulej. Mela jekk jiena minix il-medjatur, mela x'għandna x'nambu daw in-nies, x'għandna x'nambu l-profeta llum. Ismani sewwa. Jekk jiena niktiblek ittra lilek u nibatilek, u meta tirċivija inti din l-ittra, inti xtejt Pastor Gordon John Manche bat li ittra. Imma se naftit, vera jew le? Vera sa ċertu punt, għax id-dar tiegħek mhux Gordon John Manche ġabilek ittra, ġabilek il-postman. Allura inti jekk inti tgħid, le ta' mhux Gordon John Manche ġabli l-ittra, il-postman bar li ittra x'hu ġabili. Vera jew le? Mhux vera. Ma se naftit, Gordon John Manche huwa dak li batlek l-ittra, imma l-postman huwa dak li jgħidulu il-facilitator. Dak li jiffaċilizza ix-xogħol tal-medjatur. Xi tfisser? Il-medjatur Ġesu Kristu batna lilna, bat il-messaġġieri, bat il-missjonarji, bat il-missjonarji infatti mhux kollha minnhom jisakun minnhom evangelisti, profeti, rajja u insomma minn daw kollha. Imma x'inhi il-kelma fasil, kif anke bil-Franċiż, jiena ma nitkellемx ħafna b'Franċiż, imma facilitator ġejja mill-kelma fasil, faċli. Tagħmel xi ħaġa faċli, tiffaċilizza, se più fasil, more easy. Il-profeta fit-Testament Ġdid, he's not the mediator, he's the facilitator. Do you get that now? He is the facilitator. Il-profeta u l-pastor huwa l-faċilitatur. Ma xekka ċednina ħażin, tajjeb jew ħażin. Imma dak li jiffaċilizza bħal postman iġiblek il-messaġġ tal-mulej. Il-messaġġ ikun tal-mulej, imma la jinqeda bil-messaġġier tiegħu biex iwassalulek. Hallelujah. I am not the mediator, I am the facilitator. Gloria għal mulej. U Alla għandu ħafna minn daw in-nies fil-ġisem tiegħu. Infatti sa ċertu punt kull minnu vera Kristjan huwa facilitator. Għax jekk inti tixxandar il-Vanġelu u xi ħadd salva u taħajtu lil mulej, mhux insalvajtu, inti faċilizzajtlu is-salvazzjoni biex tasal għandu. Halleluja, infatti Pawlu jgħidha f'waħda mill-messaġġi tiegħu fl-itri, jgħid Pawlu għavna kif rajni għal 1 Timotej kapitlu 2 vers 5 fejn jgħid li Ġesu Kristu huwa l-unika medjatur. Ma wkoll Pawlu jgħidlek mingħajr ma kontux issalvaw, anzi ħajjitkom jagħtija, salvajtkom jien. Imma ovvjament ma jfissirx li Pawlu met għalihom. Pawlu kien il-faċilitatur, dak li faċilizza s-salvazzjoni biex huma ikunu salvati. U kull minnu ta' Kristu jekk jagħmel xogħol sewwa ikun faċilitatur, facilitator. Halleluja. Gloria għal mulej. Fit-Testament il-ġdid, il-profeti mhumiex psychics. Il-profeti fit-Testament il-ġdid u din importanti eżis aħwa. Moħħkom hawn. Oqgħodu attenti mill-profeti jew jagħmluha ta' profeti jew messaġġiera u mhux bil-forsi jgħidu jiena profeta so and so. Imma jagħmlu videos fuq YouTube, jagħmlu videos fuq il-Facebook u jaħdmu għal rashom u weħidhom. Oqgħodu attenti minn daw it-tim ta' nies. Għax ħafna drabi, ismawni, l-lum il-ġurnata ħafna minn nies mal-ewwel jimpressjonaw ruhom. Għax xi ħadd għandu video fuq YouTube u għax xi ħadd għandu video fuq Facebook, sewwa daqshekk għalhom mal-ewwel dan pastor. Le, qalbi mhux pastor illum il-ġurnata. Number 1 hawn ħafna ministeri oħra li mhumiex pastors, bħalma tal-għom darba l-oħra għandek għalliema, għandek profeti, għandek evangelisti, għandek id-disċipli dak li għadhom mhumiex fl-ebda uffiċċju per se qed jagħmlu x-xogħol tal-mulej. Sewwa, imma qogħdu attenti minn dawk li operaw waħedhom għax bħal il-pup jiġi fost il-merħla, jħarbatlek merħla u llum il-mistoqsija li nixtieq nagħmellek lilek eżis aħwa hija di.
kif dan irnexxielu jidħol fil-merħla u ma għarfuhx? How did he manage the false prophet, il-profeta fals, kif irnexxielu jidħol fil-merħla and nobody detected him u ħadd ma innota bih? Ir-raġuni hija bħalma tilkom il-ġimgħa l-oħra għax ħafna minnhom daw jibdew tajjeb. Imma jekk inti taqra f'Mattew kapitlu 24 minn vers 10 sa 11 jgħidlek li ħafna fl-aħħar ta' żminijiet u qed jirreferi għal Kristjani joffendu ruħhom. Wara li joffendu ruħhom jispiċċaw jiġu imqarqa. Jispiċċaw jiġu mimlija ħażen. Jispiċċaw jiġu issa l-imħabba tagħhom lejħuhom tibret. U peress li l-imħabba lejħuhom, u inti ma tistax jgħin nħobb l-Alla u nobbot il-ħija, jekk l-imħabba tiegħek lejħuk, lejn oħtok, lejn il-pastor tiegħek, tibret, inti tispiċċa titradih jew titradija. U dawn huma il-parti tal-profeti folos tkellimna fuqhom il-ġimgħa l-oħra. Oqgħodu attenti minnhom. Mhux kulħadd min jipritka fuq il-Facebook huwa bil-fors mibgħut mill-mulej. Jista' jkun faċilment mibgħut jew minnu nnifsu jew iktar għar mill-għadu. Halleluja. Mela, importanti li profeta ġenwin tal-mulej bħalunkwa kull ministeru ieħor, imma persin jitkellem fuq il-ministeru tal-profeta ħannejt lilu, għal dan il-ministeru, il-profeta ma joperax waħdu imma jrid jopera mod san, mod healthy, in a conjunction of a healthy family setting as a Christian in the whole church. Hallelujah. Għodu attenti minn daw il-pup li jidru ħafna minnhom fuq social media, Facebook, YouTube, Twitter u oħrajn. Grazzi Ġesu. Mela daw il-ministeri, ħafna drabi, daw li huma l-pup, bħal daw it-tip, ħafna drabi jkunu appuntati minnhom infushom. Għodu attenti minn daw. Ġili għatta bl-Ingliż. Jiena nħobb ngħidlek. Some are sent and few are just went. Għodu attenti those who just went. Għax Kristu jitkellem fuq daw in-nies, Petru jitkellem fuqhom daw in-nies, l-Apostoli jitkellmu fuqhom daw in-nies. Għodu attenti dawk li appuntaw lilhom infushom bħala dotturi tal-kelma tal-Alla, għodu attenti. Għodu attenti minn daw it-tip ta' nies li m'għandhomx dak li jgħidula bl-Ingliż spiritual covering, jiġifieri da ħadd fuqhom, ħadd ma jistgħidulhom xejn. Sewwa, jiġifieri jużaw il-frażi tant popolari u tant hija komuni, speċjalment fuq fom ta' bosta li huma ribellużi, jiena Alla biss għandix naqsam. Jina nagħti biss rendi kont l-Alla kemm inti mqarra u kemm inti mimli gburija u mimli orgolju supervja għax iskrittura tgħidlek li inti apparti tagħti rendi kont l-Alla u dik ħadam la żgur trida ma tridix inti wkoll suppost qed topera fejn xi ħadd huwa fuqek hekk qed topera b'mod san għax ħadd huwa taħt ħadd. Kulħadd huwa taħt Alla dak kulħadd. Jiridu huwa ma jridux kulħadd taħt Alla żgur. Imma fil-Knisja, jekk inti mtella b'mod san u inti obdejt l-ordni divina talla, inti xi ħadd tellek ma tħallix waħdek. Halleluja. Għodu attenti x'daw in-nies li ħafna minnhom issewġubuhom fuq YouTube, Facebook u social media, dawn huma bla kontabilità. Jagħmlu li jridu u jiġu jfarku il-ġisem ta' Kristu għodu attenti minnhom. Ħafna drabi daw ikunu nies li mhumiex parti mill-Knisja, ovvjament. They are not part of a local church. Jom kella ħafna drabi u kol tarom jimxu minn knisja għal knisja għax għatmu ma kapaċi jissottomettum kien. U ħafna minn drabi, u dejjem issa, għatma jkollhom minn xi ħadd li jiċċekkjahom fuqhom. Jew fuqu, jew fuqha, għodu attenti minn da. Ħafna drabi ħamorru issa ħanaraw kif il-profeti aħna għandna neħendiljawhom. Ġenwini u sew folots. Jekk aħna pereżempju immorru fl-ewwel Korintin kapitlu morru hemmhekk fl-ewwel 14, l-ewwel Korintin kapitlu 14. Halleluja, nispera li qed tieħdu pjaċir b'dan it-talin. Grazzi Ġesu, grazzi Spiritu Santu. L-ewwel Korintin kapitlu 14 vers 29. Isma'u xejn l-Iskrittura se saħwa. Il-profeti jitkellmu 2 jew 3. U oħrajn iqisu dak li jingħad. Bibi oħra bl-Ingliż jgħidlek judge, they judge what the other prophet said. Mhux they judge the prophet, they judge what the prophet said. Mhux jiġġudikaw profeta. Sewwa?
Profeta fals tista' jista' jiġi ġudikat, imma f'dan il-każ mhux hekk qed jgħid. Hawnhekk qed jgħid li jekk hawn profeti fostna u jekk qed indunaw dawn huma profeti kienu qed joperaw fil-Knisja, qed jitkellmu, imma jekk hemm profeta ieħor jiġġudika sew, iqis sew, jarbel sew x'qed jgħid dak il-profeta. Mela x'qed jarrejna bl-aktar mod ċarda, ħankompli naqra. Jekk xi ħadd bil-qeda jkollu revelazzjoni, l-ewwel wieħed għandu jiskot. Intom il-koll tistgħu tipprofetizzaw mela kulħadd jista' jipprofetizza fil-Knisja. Imma wieħed wara l-ieħor sabiex ikollhom titgħallmu, il-koll titgħallmu u tagħmlu l-qalb. Mela il-profeta, speċjalment meta jkun hemm profeziji ta' dan it-tip, dawn huma dejjem biex jibnu l-Knisja. Efesin kapitlu 4 minn vers 11 sa 14, il-profeta xogħlu bħal komplement tal-ministeri huma li jġib il-Knisja fil-maturità. Jekk jibni il-Knisja. Halleluja. U min jipprofetizza x'qed jagħmel qed jibni il-Knisja. Vers 32. L-ispirti tal-profeti għandhom ikunu taħt il-ħakma tal-profeti. Ġifieri ħadd ma jista' jgħid isma' u mhux marrit ngħidix u qabel qabad u għalli ngħidha biex. L-Ispirtu Santu jgħinek mhux jikkontrollak. Għax l-Ispirtu Santu mhux manipolatur, huwa dak li jgħidulu helper, not manipulator. Għax Alla mhux Alla tad-diżordni iżda tas-slim. X'li talmu minn din l-Iskrittura? Li l-profeti la fit-Testament il-Qadim u iktar fit-Testament il-Ġdid. Għaliex iktar u iktar fit-Testament il-Ġdid? Għax jekk xi ħadd fit-Testament il-Qadim qal kelma, jekk ma kien hemmx profeta ieħor ġenwin tal-Alla, ma tantx kellu min jiskrutinjah sewwa. Imma la fit-Testament il-Qadim u laqqas fit-Testament il-Ġdid, la l-profezija u laqqas il-profeta ma huma infallibbli. Wow, kemm powerful din. Il-profeta fit-Testament il-Ġdid mhuwiex infallibbli, jista' jiżbalja. U la jista' jiżbalja, il-Bibja tellimna mela profeta ieħor anka nies li huma matura fil-mulej, matura fil-fidi, matura fil-kelma tal-Alla, jiskrutinjaw, jarfu sew, joqogħdu attenti sew x'qed jintqal minn dak it-tali u f'dan il-kuntest minn dak il-profeta. Mela la jista' jiġi skrutinjat, jista' wkoll jiġi misjub li dak li qed jgħid mhux sewwa. Amen. Halleluja. Infatti ħadd mhuwa infallibbli fit-Testament il-Qadim u laqas il-Ġdid. Infatti morru l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5, din hija skrittura wkoll verament sabiħa u tgħinha. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 u wara xi tgħid l-Iskrittura minn vers 19. From verse 19. Ixxekklux l-Ispiritu Santu. Ixxekklux. Twaqfuhx. Tniktuhx. Iġibulux diqa. Ixxekklux l-Ispiritu Santu. Tmaqdrux il-profezija. Jiddispeċini ngħid hawnhekk ċertu Kristjani li forsi mhumiex maturi u mhumiex iffurmati sewwa fil-kelma tal-Alla. Jekk jitkellem xi profezija xi ħadd jew xi profeta, jew xi ħadd jitkellem l-Ispiritu Santu, jew jgħalqulu ħalqu, jew jgħidulu da mix-xitan. Din hija immaturità u tivverġja kważi u għadnu perikolus. Rajta ċe qed jitkellem verament bl-Ispiritu Santu, noqgħod lura ħafna milli ngħid dak li xi wħud jgħidu. Noqgħod attent. Jgħidlek ipprovaw kollox. Mela meta jkun qed jingħata xi ħadd xi profezija, jekk xi ħadd iġi jgħidlek għax qed inħoss brada li Alla tgħidlek, jew għandi kelma minn Alla għalik. Isma' qalbi, Alla tgħidlek bħala bintu bħala ibnu. Li jgħidlek bin jgħidlek jista' jkun il-profeta fuq il-profeti kollha. Jista' jkun il-passer, jista' jkun il-papa, jista' jkun l-isqof, jista' jkun l-apostlu, għandek kull dritt tarblu. Jekk mhux qed ngħidlek tiġġudika ħut wadablu l-ġebel, li dak li qed jgħidulek qed jgħidlek tarblu. Jiġifieri jiena qed impoġġi lil nifsi suscettibbli quddiem kulħadd, kull min qed jara dan il-messaġġ li inti għandek kull dritt tarber dak li qed ngħid. Imma tarbilni mhux għax jiena għalfislek il-kalluta, ovvjament tista' tarbilni ma taħli l-ħin. Inti li qed titagħmel tittarba dak li qed ngħid bil-kelma. Speċjalment jekk tissejjaħ Kristjan. Insek inti ma temmix il-kelma, qed taħli ħinek u mhux ħanħalli b'kull rispett lilek toqgħod taħli li ħajni. Imma issa, jekk inti tgħid li jiena nemmen il-Ġesu u nemmen klib Ġesu u nemmen il-kelma talla, mela qarbel kollox, jekk sewwa skont il-kelma talla. Mela hawnhekk qed jgħidlek tmaqdrux profeziji. Imma mill-profeziji qarbluhom sew. It-tajjeb żommu. Sena ftit, mela jekk it-tajjeb iżommu, bil-ħażin x'tagħmel?
arbih. Amen. Il-ħażin arbih. Grazzi mulej. Mela dan jurina li sew fit-Testament il-Qadim u din hija importanti. Għax naħseb ħafna jaħsbu li għax jitkellem il-profeta, jew għax jitkellem xi ħadd li jidher fuq it-televiżjoni, jew għax jitkellem xi ħadd jidher fuq il-pulptu, issa aħna ovvjament jiena nemmen li fl-unur u li għandek tirad ir-rispett, turi rispett u tkun sottomess u topera f'awtorità. Imma Alla ta' dritt li l-kull wieħed minna m'hemm bżonn ikollok l-ebda uffiċċju li jekk jiena ngħidlek xi ħaġa, inti tista' tgħidli isma' brother, jew pastor, jew apostle, jew prophet. Issa tista' tgħidlu brother, all right? Għax wara kollox it-titli mhux titlu xi takketta, it-titlu jiddiskrivu x'tip ta' ministeru bniedem qed jopera fih. Imma apparti minn hekk. Tgħidlu għandi diffikultà naċċetta dik il-kelma tal-Alla. Dak li qed tgħid li hija minn Alla, għaliex pereżempju f'din il-kelma inti qed tmur kontra l-kelma tal-mulej. U inti tgħidlu ma naċċettajiex, sorry, ma nirċivijiex. Qarbilt il-kelma. Sewwa, issa jekk huwa qed jgħidlek kelma li taqbel mal-kelma tal-Alla u hemm ċans serju li hija minn Alla, inti tgħid grazzi tal-kelma, ħanoħodha, nżomma, ħanitlob fuqha, ħanarbilha. Jekk inti taf tiġġama l-ewwel li hija kelma minn Alla, m'hemm bżonn tgħid dak kollu. Tista' tgħid praise God, grazzi mulej tal-li inti tajtni kelma minn għandek biex rili x'qed tagħmel timmaturani, tbiddilni, tiċċalenġjani, tistreċċjani. Ħalleluja, fl-aħħar mill-aħħar ftakkar li Alla mhuwiex kontra tiegħek. Issa, ħajjiġi żmien fejn jew inti ħanidru qudiem il-mulej, imma l-mulej jgħidilna fl-ewwel Korintin kapitlu 11 vers 31 sa 33 jgħidilna jekk aħna narblu lilna nfusna sew, aħna jekk naġġudikaw lilna nfusna sew, aħna ma niġix ikkundannati mal-komplement tad-dinja. Mela Alla jridek li inti tarbel lilek innifsek u tarbel x'qed tisma' u x'ġini qed jiġi imxandallek. Halleluja. Mela ħalli ngħid ukoll eżis kattolċi ħbieb. Il-Papa mhuwiex infallibbli. Amen. Il-pastor mhux infallibbli. Alla jista' jużani bħalma jista' juża kull min Alla jrid u speċjalment il-kull min Alla qalbu hija mejla lejn mulej. Żomm dak li huwa tajjeb il-ħażin armih. Grazzi mulej. Ħankomplu. Għodu attenti minn ċertu profeti bħalma semmejna ġimgħa l-oħra li għax huma offenduti ma kinux kapaċi jagħmlu rekonċiljazzjoni kif jitlob minna f'Mattew kapitlu 5 minn vers 25 fejn Ġesu jgħidlek jekk inti taf li aħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek u l-ewwel mur irrikonċilja ma' aħuk, il-Bibja hawnhekk twissina li toqgħod attent li inti ma tispiċċax ġieni muqarraq u tiġi żvijat u tispiċċa a false prophet mingħajr it-titlu ta' profeta, imma tkun profeta fals. Halleluja. Għodu attenti minn ċertu nis li jgħidu jiena nirrispondi biss il-Alla, għod attent. Għazawk huma statements faċilment bnidem jużhom, speċjalment biex ikompli jagħmel li jritu u speċjalment biex jgħix u jopera f'ribellioni. Inwissi bimħabba fl-ewwel Samuel kapitlu 15 vers 23 l-iskrittura tgħidilna li Alla qal meta aħna noperaw f'ribellioni, meta aħna nkunu diżobbedjenti lejn il-kelma tal-Alla, qed noperaw fis-seħer witchcraft, letteralment id-dnub tar-ribellioni huwa bħal witchcraft. Mela m'għandekx għalfejn tmur dak tas-saħħa, m'għandekx għalfejn tmur għand is-saħħara jew għand is-saħħar, jekk inti topera f'ribellioni, inti tiftaħ l-istess spirti li operaw bihom is-saħħar. Għodu attenti. Għax dik tiġi ribellioni. Halleluja. Imxi fl-unur, imxi fl-integrità u imxi fl-imħabba fraterna. Il-mara tiegħi l-erba li għaddew ippritkat fuq l-imħabba ta' bejnietna, l-imħabba tal-aħwa. Grazzi Ġesu. Jiena nemmen li f'dan iż-żmien il-mulej tikellem il-Knisja. X'qed jgħid il-mulej dan iż-żmien lill-Knisja. Mhux il-Knisja ta' Revrovlov, il-Knisja kollha ta' Malta u Għawdex, speċjalment qed nitkellem issa bil-Malti. Il-Knisja kollha ta' Malta u Għawdex u dawk kollha li jgħidu li jiena ta' Kristu, jiena nisrani, jiena nemmen fil-bambin, jew jiena nħobbu lill-Alla, isma'wna x'qed jgħid il-mulej għalikom. Number 1, bl-aktar serjetà inħoss li Malta għandha bżonn ħafna talb. U qed ngħid dal-kliem biex inġibu kon responsabbli għax inutli ngergru u nutli nippuntaw subajna il-mulej jrid il-poplu tiegħu jumilja ruħu bħalma jgħidilna ħafna drabi fil-kelma u jitlob. Itolbu eżas aħwa. U nemmen il-mulej tiegħi f'dan iż-żmien, din hija kelma mill-mulej issa. Qarbel anti waħdek fl-ispirtu tiegħek. Il-mulej tiegħi tifħassa li qed nagħti lill-poplu tiegħi,
qed nagħti lill-Knisja tiegħi lill-Knisja, mhux id-dinja lill-Knisja. Extra time of grace. Żmien ekstra tal-grazzja. U ngħidlek għaliex. Għar-raġuni hija li għalkemm id-dinja Alla jixtieq tisalva, imma nħoss fl-ispirtu tiegħi li peress li hawn ħafna Kristjani qegħdin f'ribeljoni, nibża u jalla jien żbaljat li bosta Kristjani ma jsalvawx. U qed jagħti ċans il-mulej lil bosta Kristjani u ħa nitkellem bl-aktar ċar. U għalija da jiena dak li ma naqbilx ngħidu, għax min jisma' dak kliem u taqbdu l-biża' Alla u jagħmel dak li ħanejt li ħajswili xogħol ekstra. Imma jekk għall-glorja t'Alla ngħidlek praise God mulej ħajsir minni il-kelma tiegħek. Dawk kollha li intom tlaqtu b'ribeljoni minn ġewwa River of Love jew knejjes simili bħal River of Love. U qatt ma rranġajtu l-affarijiet oqgħodu attenti għarruhkom. Dak li ħanidilkom. Se jekk għandek l-Ispirtu t'Alla, ħalli l-Ispirtu t'Alla jkellmek. Jiena mhux qed ngħidilkom għax iridkom lura hawnhekk ta' għax wara kollox Alla il-Knisja tiegħu xorta tibniha, is-salna tiegħu xorta tibniha, imma inti qatt m'inti ħadkun sew quddiem Alla. Għax inti ma bdejtx l-Alla. Anzi sibt min jaraxlek widnek biex jikkontribwixxi għar-rebelljoni tiegħek u bħalek qiegħed f'rebelljoni. U għadu attenti jeżi saħwa. Għax jekk jiena vera bniedem tal-mulej, sewwa issa x'jaħseb il-bniedem fuq ma tagħmelx differenza, però jekk jiena vera bniedem tal-mulej u l-mulej jorini ċertu affarijiet u jorini anke affarijiet profetiċi, ċertu affarijiet li nara mhumiex din sbieħ quddiem il-mulej. Allura huwa żmien bħalissa lill-Knisja tal-mulej, kwalinkwa knisja li jgħidu li jħobbu l-Kristu. Huwa żmien ta' riflessjoni. Isma' l-Ispirtu t'Alla. Aqra il-kelma tal-mulej. Ibqa' kontabbli. U kif ħanibqa' kontabbli? B'żewġ modi. Nibqa' kontabbli lejn il-kelma tal-mulej il-Bibja ġifieri li nagħmel nkun żgur li jiena nimxi vera mal-kelma tal-mulej. U nibqa' kontabbli li jiena nżomm kontabilità ġenwina mal-mulej, mal-pastor tiegħi u mal-leadership spiritwali tal-Knisja fejn Alla verament li ħawilni. Infatti fil-Proverbi ta' kapitlu 11, vers 14, kapitlu 24, vers 6, l-iskrittura tgħidlek in a multitude of counselors there is safety. F'multitudni ta' nies li jgħinuk hemm is-sigurtà. Halleluja, counselors, dawk li għaliex jesistu il-profeti folot, so ħanejdilkom issa saħwa fuq din. Din hija xi ħaġa li tnikkitni għax hija vera. Il-profeti folot jesistu, ismgħu ħanejdilkom għaliex. Għax hawn ħafna Kristjani folot. Xi kultant ħanejdilkom għaliex aħwa. Għaliex li kieku hawn immaġina li kieku l-Knisja kollha hija ġenwina. Kieku taħseb il-profeti folot jeżistu? Aħsebha sew. Fuq dak li tkellimna fuq dal-messaġġ ġallum u ta' qabel. Li kieku il-Kristjani kollha huma ġenwini. Kieku l-profeti folot jeżistu? Le. Mela jeżistu l-profeti folot għax hemm Kristjani folot. Kristjani li m'għandhomx verament f'qalbhom l-imħabba t'Alla. U l-imħabba t'Alla vera turija bl-aġir tiegħek, bi kliemek lejk hu kelli oħtok. M'għandhomx vera il-biża' t'Alla. L-imħabba tagħhom lejhuhom u lej oħthom kesħet, birdet, għax ġew offenduti u tradewhom. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 20 vers 28 sa 30 jgħidlek anka daw ħarġu minn fostna u bdew jiġbru disċipli warajhom. Għodu attenti, eżeżaħu għodu attenti. Jekk jiena vera mill-bnedem tal-mulej, u ovvjament jiena rrid nagħti kont l-Alla, imma inti mhux inqas minni. Ara ma taħsibx jiena biss rrid nagħti kont l-Alla, anke int. M'hemm bżonn tkun fuq pulptu ta' biex nagħti kont l-Alla. Jiena jekk jiena ħanidher quddiem tron tal-mulej, quddiem l-istess tron ħadidher inti. Ħadd. U inti kontabbli x'qed tisma' dil-kelma. Hemm disċipli li ħarġu inkluż anke mir-River of Love. U jiġbdu disċipli warajhom. Ma ġewx mibawta, qabdu telqu. U ġibdu disċipli warajhom. Għodu attenti. Teżisti f'ħafna knejjes di, jekk mhux f'kull knisja kważi ngħidlek. Sewwa,
Meta il-poplu, isma' ħanilkom dal-frażi. Meta l-poplu beka u talab il-Alla, Alla batilhom il-Mosè. Imma meta l-poplu riedu re isaltan fuqhom biex ikunu bħal nazzjonijiet, Alla batilhom il-Sawlu. Tafx lezzjoni fiha dik? Tafx lezzjoni fiha dik? Meta l-poplu beka u aħlisna mulej minn dan il-jasar. Alla qajjem mexxej u batilhom il-Mosè, the mighty deliverer. Meta l-poplu kibritlu rasu u għallhom irridu għatina sultan bħal nazzjonijiet oħra, nkunu bħal nazzjonijiet oħra. U Alla b'nikket l-iskrittura tgħidlek u qajmilhom sultan. U x'tibsa sultan? Li kien imqarraq li Alla besqu fl-aħħar. Mela skont it-tip ta' karba, skont it-tip ta' poplu jappunta s-sultan. Skont it-tip ta' poplu jeżisti Malta, jappunta min imexxi. Jekk Malta għandna ċertu tmexxija li m'għandhomx iktar biża' Alla, li leġijiet perversi jridu jagħmluhom il-liġi ta' kuljum ta' pajjiżna, dak għax għandna poplu li nesal l-Alla, ċaħat il-Kristu u li Alla ħajġudika din l-art. Avolja b'ħafna talb u għat jiswa ħafna talb, imma il-ġudizzju ġej fuq din l-art. Għodu attenti. Mux għed nejlek li nishtiqa, dak huwa xjajt l-Ispirtu tal-Mulej. Halleluja, għodu attenti. Halleluja. Kif inti tiċċekkja l-profeti folots? Iċċekkja billi tara l-frott ta' ħajjithom. X'tib ta' frott qed jagħmlu? Għedtilkom il-profeti jistgħu jiżbaljaw. Għedtilkom, infatti, il-ġimgħa l-oħra għedtilkom f'Mattew kapitlu 16 minn vers 13 sa 18 qal Pietru f'punt wieħed qal mulej inti li bentalla inti l-Messija. U Ġesu qallu inti qed titkellem b'ispirazzjoni tal-Ispirtu Santu. Ftit versi wara dan l-istess Pietru jitkellem issa b'ispirazzjoni tad-demonju. Għal Ġesu jċanfru jgħidlu itlaq minn qudiemi jaxi dan. F'Galatin kapitlu 2 Pietru jiġi mċanfar mill-Apostlu Pawlu tal-li għamel kompromess dottrinali. Ma qallux inti profeta fals, għallu ma għattallem dottrina falsa, għaw? Għalek għodu attenti, għax inti jista' jkun kallak bnidem ġenwin, imma jizbalja. Għalek ismawni, namlu zballa ħna, meta l-bnidem talla namluħ f'moħna infallibli. Eżis aħwa, jien nħobb l-Alla u bqalbi kollha. U dak affarijiet jekk qed tagħmlu xewla u ma tagħmel differenza lili. Imma jien m'iniex infallibbli. U jekk inti jiena weġġajtek għax lili żammejtni bħala xi raġel infallibbli, l-iżball mhux tiegħi huwa tiegħek. Għax jiena jekk xi ħadd żbalja ma naqafx nimxi wara Kristu, ma naqafx immur il-fellowship, għax żbalja il-pastor tiegħi jew żbalja id-diaknu jew żbalja ħija. Jekk inti tfixkilt, taf xi jfisser dak għax inti ma żammejtx Krist għajnejk verament fuq Ġesu, imxejt wara l-bniedem. U jien għedtilkom ħafna drabi u nerġa' ntenni llum timxi u tafda fuq l-ebda bniedem. Ara li ħobni għax dak huwa d-dmir tiegħek u d-dover tiegħek quddiem Alla u jnerdu nħobbok ukoll. Imma li jekk inti jiena għax inti waqgħajt u għax inti tfixkilt u għax inti tlaqt minn hawn għax inti f'għajnek għamilt xi żball jien, mela miskin inti għax inti tlaqt. Għax inti taf x'qed tgħidu lill-mulej, għax jiena lill-pastor għamiltu f'għajnejha infallibbli u għax żbalja f'għajnejha tlaqt. Issa, mhux qed ngħidlek li din ma toċċa l-kull knisja għax jiena nemmen li hawn knejjes li mibnija mid-demonju. Letteralment nemmnu dan. Imma meta hemm knejjes li taf li bdew tajjeb, li operaw tajjeb hemm frott tajjeb fihom u inti għax f'moħħok il-pastor jew il-leader ma laħaqx l-istima li kellek inti dak il-pastor għamiltu Alla. L-ebda bniedem fil-Bibja ħlif Kristu ma huwa infallibbli. Tinsija għaddik, ħalli ma titfixkilx. Halleluja. Jiena suġġett għall-iżbal bħal kulħadd. Nirringrazzja l-Alla tal-grazzja tiegħu fuq ħajti. Imma jekk il-pastor tiegħi żbalja u ġieli żbalja l-pastor tiegħi, ma tfixkilx. Iddejjaqt l-iżbalja ta' mhux ngħidlek minhu piġir, imma fl-aħħar mal-aħħar mhux bniedem jibqa' midluk minn Alla, xorta baqa' missier spirituali, xorta bqajt inħobbu, xorta bqajt taħtu, ma mortx infittex xi ħadd ieħor jarax li wednejh biex jibna l-Knisja b'ruxba ta' rebelli. Alleluja. Mżikin. Sewwa? Mela iċċekkja l-frott. Iċċekkja d-dottrina. Il-profeta fals mhuwiex iġettilkom, mhux ħajwexxik wara Kristu. Il-profeta fals mhux ħajgħatik glorja għal Kristu. Il-profeta fals mhux ħajgħidlek mur għand Kristu. Il-profeta fals dejjem jiggwidak bħalma naraw f'Dewteronomju kapitlu 13 minn vers 1 sa 10 jiggwidak wara Alla toħra. Dak huwa l-profeta fals fid-Testament Ġdid u anke qadim.
Sewwa, ara l-ħajja ta' daw in-nies. Inti għandek nies f'kull kamp kattolku, protestant, luteran, metodist, anka ċertu evangeliċi, għandek il-ħajja ta' bosta mexxejja li huma ħajja lus. X'jiġifieri lus? Jiġifieri jakkomodaw id-dnub. U jgħixu huma fid-dnub. Sewwa jgħixu fid-dnub mhux qed ngħidlek għax jiżbaljata. Għaddejlek li jakkomodaw id-dnub u jiskużaw id-dnub għax huma jagħmluh ukoll. ħanedek ħaġa, ħanilfes il-kallijiet hawnhekk. Meta inti tisimgħu xi lider jgħiduk billi tpejjeb u billi didaj, ta' xi jfisser dak ipejjeb u dak jidaj. Issa bħala mexxej u bniedem midluk talla, dawk l-affarijiet m'għandhom qatt isiru. U laqqas iktar uktar ma jiġu ċertifikati. Mela jekk bniedem kapaċi sew fuq televiżjoni u sew fuq pulptu jidgħu jpejjeb u jiġġustifika dak id-dnub, nassigurak li qed jagħmel ħafna minn hekk. Halleluja. Għodu attenti mir rebellioni. Daw in-nies kif dew dal-ministeru? Kif dew? Min huwa il-covering spirituali tagħhom? Fejn hu l-covering spirituali tagħhom? Jekk aħna rridu noperaw sani u healthy. Halleluja. Kif dew għall-Knisja? Għandna ħafna Kristjani minflok jgħidulhom charismatics, jgħidulhom charismaniacs. Għax minn knisja, minn komunità law, komunità lem, komunità law, komunità lem. Ismawni, qalbi, jekk qed tfittex knisja kristjana perfetta, iqaf. Għax il-moment li ssiba u tmur hemmint, m'iniex ħadeb perfetta aktar. Halleluja. Għax l-ewda, m'hemm l-ebda knisja perfetta, għaw knejjes sani ngħidulhom healthy churches, ma perfett imkien, perfett Kristu biss. Halleluja. Gloria l-mulej, grazzi Ġesu. U kważi ħanes biċċaw, ħanitolbu ftit minuti oħra. Għodu attenti, għax il-gburija tippoiżinjak, tivvalenak. U l-gburija hija id-dnub maġġur is the mother of all sins. U meta bniedem jiġi gburi, fil-ktib ta' Ġagbu, kapitlu 1, jallimna li l-gburija tispiċċa twaslek li inti tinganna li lek nifsek, tiġi mqarraq. U ma tkunx taf li inti mqarraq. Sewwa? U ma tkun il-kapaċità li tiddixxerni verament kif suppost, tkisserilek. Hija marda serja. Halleluja. Gloria l-mulej. False prophet, profeti folots, huma dawk li jippritkaw dottrina differenti. Jippritkaw Vanġelu li mhux Kristu għallem u laqqas l-apostli malmu. Għodu attenti minn dawk il-profeti. Fil-Knisja Kattolika jeżistu ħafna, fil-Knisja Protestanta wkoll, fil-Knisja Ortodossa wkoll, hemm bosta fil-Knisja Evanġelika wkoll. Għax avolja ħafna min jgħid Ġesu, però mbagħad jgħidulek il-qawwa tal-Ispiritu Santu ma nemmx fiha, il-fejqan ma nemmx fih, il-mirakli ma nemmx fih, il-lingwi ma nemmx fihom, u tispiċċa daw qed jipritkaw in-nofs Vanġelu. Issa, forsi ma jintilfux imorru l-infern, imma m'intix ħatejx il-ħajja pjena jew fulfilled li Kristu għandu għalik. Għodu, attenti, għalek tkun taf il-kelma sew u tuqax twaħħal fħadd. Anka jekk inti dejli ma nafx naqra, taf tisma'. Ġesu ma qalekx mhux kull min, Ġesu ma qal ġara, kull min jaf jaqra jisma' leħni. Għal kull min għandu widna biex jisma' ħajsma' xi Spiritu Santu qed jgħid. Jekk inti għandek qalbek, hawnhekk jiġu river of love, hawnhekk hawn nies li jħobbu l-Alla u ma fjamma nar u ma jafux jaqraw laqqas isimhom. Imma jafu jiddixxernu għax għandhom l-Ispirtu tal-Alla ġewwa fihom u għandhom imħabba l-Alla, halleluja. Isimgħu nidja, ħanitilkom ħaġa ħwa. Rajna, jekk aħna morru fit-tieni Kroniki kapitlu 18. Morru hemmhekk malaj, tieni Kroniki kapitlu 18, ħanispiċċaw bdi. Tieni Kroniki kapitlu 18. Isimgħuha, glorja lilek Missi Qadis. Grazzi mulej li inti qed tkellem il-poplu tiegħek, mulej tarma l-poplu tiegħek u għavolja f'dan iż-żmien mulej Qadis, anzi propju li qed inqeda b'dan iż-żmien li l-mulej inti il-nies tiegħek wara djarhom wara bibhom qed tkellimhom u qed tiffaċċjahom wiċċ imwiċċ mulej. Halleluja. Isimgħuha da għandek il-Ejħab u l-Ġosafat. Żewġ slaten tal-poplu ta' Izrael. U ġew kontra armata u daw talbu jekk il-mulej mhux ħajkun magħhom. Ħamorru vers 8, tieni Kronika kapitlu 18, vers 8. F'Ġerusalem ukoll Ġosafat qiegħed xi wħud mill-Leviti. Le, sena, kapitlu 18, mhux kapitlu 19. Kapitlu 18, vers 10
Ħanibdew minn vers 7. U s-sultan ta' Izrael wieġeb lil Ġosafat. Għad fadal ieħor biex nistaqsu lil mulej permezz tiegħu għax ġaġab il-profeti kollha ta' Izrael. U kollha bdew jipprofetizzaw l-istess ħaġa. Mur Aħab, iffaċċja dak ir-re, mur ħadd irbaħlu, ħadd kislu. U kollha daw il-profeti bdew jitkellmu l-istess ħaġa. Jesus. Imma jiena u Ġosafat mid-dera ħass fl-ispirtu tiegħu, għal imma daw kif jista' jkun qed jgħidu xi ħaġa not right. Kollha jgħidu l-istess ħaġa daw il-profeti. Ara daqsxejta. Mijiet kien hemm. U kollha tgħidulu lil-re Aħab qed jgħidulu l-istess kliem. Ħanilkom aħwa, meta int għandek mexxejja fuq pulpti, assisin, pastors, rajja, diakni, kwalinkom ministeri oħra, profeti, li jibżgħu mill-bniedem, their discernment will become corrupted. Meta Alla jibgħat vera bniedem talla, il-bniedem talla ma jibżax mill-bniedem. Dil-ġimgħa stess smajt Pastor Hello Sweet ġo pajjiżna. M'għandi xejn kontra tiegħu mhux ħansemmih u ma ngħid xejn għax nemmen li qalbu jgħalmu lej. Imma qal jiena nibża ngħidulhom ċertu affarijiet in-nies għax ma rridx innaffarhom, stenna ftit. Jekk inti tibża mill-poplu m'intix ikkwalifikat tkun pastor. Għax il-pastor u l-profeta talla, l-messaġġier talla, mhux li jwiċċ il-bniedem irħares, jitħares li jwiċċ Alla. U bħalu da, s-sejna semmilkom pastor, għaw ħafna qassisin. Kemm il-darba tqajt ma' qassisin kattolċi. Jina għax nist kien ngħidulhom, jew nibża ngħidulhom għax inkella jitilqu mill-knisja, se nafti. Jista' jkun li forsi minflok jidilqu. Dawk li qed ifittxu l-verità jiġu iktar. Għax illum il-ġurnata ma tistax titmejjel bħadd. Illum l-informazzjoni is out there għal min qed ifittixha u hemm ħafna qed ifittxuha. Però sfortunatament mhux għalija mhux qed tfittxuha. Imma meta tfittxa qed issib postijiet bħal River of Love fejn hawnhekk tiġi mxandra l-kelma talla bla tlaqliq u bla tidwir. Bimħabba imma l-ewwel imħabba vera tkun lejn Alla. U jekk inħobbok verament lilek, irid ngħidlek il-verità. Bl-imħabba. L-imħabba jiena kull ma jiena l-postman. U ma tmur arbel inti. Tista' tarbilni dak kollu li qedlek tista' tarblu. Għandek kull dritt. Halleluja. Grazzi mulej. Isma'wa. Għad fadal ieħor biex nistaqsi mulej permess tiegħu, imma jiena nobodu għax qatt ma jħabbar l-ris imma dejjem id-deni. Mikajja bin Imla u Ġosafat wieġeb ma għandux jgħid hekk is-sultan tgħidx li għax jgħid id-deni. Ħanedkom aħwa, ftit snin ilu kien hawn mexxejja u mexxej partikolari li ħareġ bil-frażi. Ma nibqgħux jitkellmu negattiv, nitkellmu pożittiv biss, qogħdu attenti minn dak it-tip ta' tagħlim. Għax inti mhux li jkun pożittiv l-importanti, imma li jkun il-verità. U l-verità mhux dejjem hija pożittiva. Jekk inti tmur għand tabib. Inti xi trid jagħmilek it-tabib? Tabib, dotħi, tgħidli xejn negattiv ta'? Ma all right, ma labur id-daħi kollu sew. U jkollok kankru jiklok. Inti l-importanti ma tadmur għand tabib xi tisma'. Mhux il-verità jekk għandek xi virus, jekk għandek xi problema, tieħu mediċina u tfiq. Mela l-bniedem talla tiġi x'għandi jew bniedem talla vera ieħor biex jgħidlek xi ħaġa li tisma' biex jaraxlek widnejk, jeżistu ta' ħafna minnhom. Imma River of Love u Kristjani simili mhux ħajdulek hekk. Ħanħobbuk żgur, imma l-verità ma nistax nawwiġha. Għax jiena qed nagħti rendu kont l-Alla, però intu wkoll tagħti rendu kont l-Alla. Għax jekk inti fittix til-gideb, Alla jabbli jikkomodak u jibatlek spiritu ta' gideb. Kif jista' jkun? Fil-Bibja teżisti di. Sew fit-testament tal-qadi u sew fit-testament il-ġdid jekk jogħġbok. Għax jekk inti tobgħod il-verità, inti toffendi lill-Alla. Għax inti biex inti tħobb verament u toġob il-Alla, trid tħobb il-verità kif inhi. Ma tistax tgħid ma mulej, tgħidli xi ħaġa li nibża. Le mulej li għandek bżonn tgħidli li dak kollu għandek bżonn tgħidli. Anke jekk tred li għadma kull għadma li għandi ġismi għajdili mulej. Għax naf li jekk Alla jgħidli xi ħaġa hija għal ġid tiegħi anke jekk tred li kull għadma ġo ġismi. Għax il-verità teħilsek. Inti xi trid issa? Jaxulek widej? Jew tkun ħieles, tkun ħilsa. Halleluja. Grazzi Ġesu. U hawnhekk jekk taqraw il-komplement tal-kapitlu, naraw
li Alla bat fuq fom il-profeti għax is-sultan beda jfittex il-min xi ħaġa jgħidulu xi ħaġa pożittiv. Imma kien hemm bniedem wieħed talla. Minn dawk il-profeti kollha ara daqsxejn minn dawk il-mejjiet kollha kien hemm wieħed biss. Wieħed biss. Allura inti biss għandek il-verità? Morra qalbel mal-kelma talla. U qal jien mu ħanejt xejn. Ħlief dak li nisma' lil mulej jgħid. Ħanispiċċaw bit-tieni Tessaloniki. Morru oqra dak il-passaġġ, tieni Kronika kapitlu 18. Tieni Tessaloniki, halleluja, glorja lilek Misi Qadis. Praise you Jesus. Ħanitolbu. Grazzi tal-li kontu miegħi llum. Isma'w fil-versi saħwa. Bħalissa l-mulej inħoss li l-mulej huwa mnikked bil-Knisja b'mod ġenerali naf li hemm nies li jħobbu lil Alla u ħafna minnkom li tara dal-messaġġ tħobbu lil Alla. U il-mulej jgħidilkom itolbu għall-Knisja tiegħi. Mhux tiegħi ta' Gordon da, itolbu għall-Knisja tiegħi jgħid il-mulej. Itolbu għall-Knisja tiegħi. Itolbu għall-Knisja tiegħi, itolbu għall-poplu tiegħi. Għax il-mulej qed jara il-korruzzjoni li hemm fil-Knisja. Jara li ħafna m'għandhomx il-biża' tal-Alla. Jara li ħafna ċaħdu l-kelma tal-Alla u ma jagħmlux xemm miktub u li l-Alla kontinwament inuktuh b'nuqqas ta' fidi. Jara il-perverżjoni li hemm fil-Knisja u l-iskanli. Jara li hemm bosta li jridu minflok joġbu lil Alla moħħhom kif ħajoġbu lil bniedem. U mhux bekk biss imma wkoll jaraw il-ħażin u jiġġustifikawh u japprovawh. Romani kapitlu 1 vers 28-32. Halleluja. Thank you Jesus. Tgħidx f'qalbek jiena rrid nisma' xi ħaġa pożittiva. Ejt mulejtini widnej biex jiena jkolli widnej li nkun kapaċi nisma' u nirċievi l-verità akkosta kollox. Halleluja. U ħanispiċċaw b'dawn isimgħu waħwa. Tieni Tessalonikin kapitlu 2 vers 9. Il-ħażina tiġi bil-qawwa tax-xitan u jagħmel kull xorta ta' mirakli u sinjali u weġubijiet folots u jinqedab kull xorta ta' u ħażen fuq dawk li huma kundannati għal erda għax ma ħabbewx u ma laqgħux il-verità biex jisalvaw. Għalhekk Alla mhux id-demonju. Oqgħodu attenti eżaż aħwa. Għax dan l-istess Alla hekk ħadem ukoll fit-Testament il-Qadim ta' biex kont tafu. Alla għalhekk jibatilhom kontrihom qawwa qarrieqa biex daw in-nies li ma ħabbewx il-verità issa jemmnu l-gideb. Kemm il-darbet ta' nerġa' ngħidha, jekk inti ma tħobbx il-gideb m'intix denju tkun taf il-verità. Ħalli bekk daw li ma ħabbewx il-verità jemmnu l-gideb u bekk daw kollha li ma jemmnux il-verità imma joġobhom il-ħażen ikunu ikkundannati. Għajja nitolbu. Illum ħaniedu talba u tlob il-mulej jagħtik qalb għall-verità. Ġesu għall-verità u Ġwanni 17 vers 17 Ġesu jgħid u l-kelma tiegħi hija l-verità. U jekk inti tkun tassew dix-xiplu tiegħi jgħid il-mulej, żomm il-kelma tiegħek f'qalbek. Emmina, imxi fuqha biex imbagħad inti tkun taf il-verità. U l-verità taħilsek. Romani 8, vers 31 u 32. U jekk dil-persuna hija inti llum, nitlob biex il-biża' tal-Alla tinżel fuqek. U jara dal-messaġġ qed jasebaħ il-Prim Ministru, il-President, il-Kabinet kollu tal-politikanti f'Malta u għawdex xi darba kollha jtgħidu rendu kontu lill-Alla. Il-isqof, l-isqifijiet kollha barranin u għawċin Maltin kollha assisin u l-kleru kollu bil-pastors bl-evanġeli kollha għax din il-kelma mhix biss għalija hija l-kelma tal-Alla għal kull min għandu x-xewqa li jsalva. Jekk din il-persuna janti, tox tara l-pakkett, tox tara l-covering tiegħi xejn forsi l-covering tiegħi ma jġbokx. Praise God, laqwa li joġob lili. Ħalla li praise the Lord. Praise God, jiena content, I'm grateful for who I am. Issa importanti inti mhux ħares lejja, inti isma' x'ismajt, qarbel x'ismajt. U jekk inti llum l-seta taħajtek il-Kristu, min qalbek u tindem fejn inti ma bdejtx l-Alla, din huwa ċans tiegħek biex inti ssalva u jkollok il-garanzija tal-ħajja ta' dejjem u d-nubitek jiġu maħfura u tibda ħajja ġdida.
u tiġi u tinaqqat fejn Alla poġġik. Jekk Alla sejħlek River of Love, m'hemm l-ebda posti ieħor għalik. River of Love tittiġi. Dak mhux qed ngħidu, dik hija l-kelma tal-Alla, x'Alla huwa Alla ta' ordni divina. Jekk Alla sejħlek x'imkien ieħor mur hemm. U oqgħod hemm. Imkien mhu perfett, bħalma int m'intix perfett, imma timxi fuq Kristu, fuq kliemu li huwa perfett. Ejdi talba warajja minn qalbek issa stess, Mr. Qaddis. Grazzi tal-binek Ġesu. Grazzi tal-kelma tiegħek mulej. Illum mulej. Inti tmajtni l-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi tal-li ħabbejtni. Grazzi li qed nisma' dan il-kliem biex jien inkun dik il-persuna li inti sejħni biex inkun. Nindem minn nubieti u b'qalbi kollha ndur lejk mulej. Aħfir li mulej. U minn qalbi wkoll jien naħfir il-kull min weġġani u offendini. Mulej Ġesu għatini inti l-grazzja biex jien nissaħħaħ, biex jien nkun ir-raġel, biex nkun dik il-mara li inti sejħli biex nkun. Mulej jaħsilni bid-dem prezzjuż u glorjus tiegħek issa stess. Mulej għatini spiritu ta' discerniment u tfa' fuq spiritu ta' revelazzjoni u ta' verità. Mulej la tħallinix nkun imqarraq, la tħallinix li jien nintilef u nitġarraf. Salvani nitolbok issa stess u wejja f'qalbi imlini bl-Spiritu Santu. U millum il-qudiem użani. Niddikjara minn fommi li Ġesu Kristu inti l-mulej. Inti s-sit tiegħi, inti l-mulej tiegħi. Xi darba trid tidher qudiemek mulej. U bil-grazzja tiegħek jiena ħanidher mingħajr dnub u mingħajr teba għax id-dem ta' Ġesu Kristu il-ħaruf talla jaħsilni u jqaddisni. Għall-glorja tiegħek missier. Amen. Jekk inti dik it-talba llum minn qalbek vera, illum inti salvat. Imulet minn ġdid. Nubietek maħfura. Illum tissejjaħ ħiben jew bint Alla loli. Issa kompli qara l-Bibja. Kull jum. Tagħmel skużi qudiem il-mulej. Tkellem għall-mulej, faħru u ringrazzjah. Sakemm il-knejjes u l-binijiet għadhom magħluqin. Xorta kkuntattjana. U isma' l-messaġġi tagħna li hemm fuq River of Love, Christian Fellowship, Facebook fuq il-Facebook, jew fuq il-YouTube, għandek mijieġ tisma'. Ħobb il-kulħadd, irrispetta l-kulħadd, ma meta jiġi għal-verità tafdal il-ħadd ħlief il-Kristu Ġesu u l-kelma tiegħu. Pija grazzi tal-li kont ma nagħmlu, nkomplu nitolbu għal pajjiżna, nitolbu għal dawk li mexxuna. Ħalla li żammajnek fuq Ġesu. Ġesu reġa' ġej. U jiena u inti rridu nkunu lesti eżas aħwa. Għaġin il-ħajja tad-dimalaj u hemmhekk eternità. God bless you. Ciao ciao.